bibtija jinselmi l-kom għal-programm jħor Mr. Fisherman. Fil-fatt għadhom il-sitta neqsin kwart ta' fil-ħodu fej sen ippruvaw nispjegaw natu spiegazzjoni fuq din is-sajda li saret tan popolari kemm ma' xtut tagħna Maltin kif ukoll anke barra minn Malta. Is-sajda tal-jigging. Aħna nafu li l-jigging ġej minn 15-il sena ilu fejn il-Ġappuniżi krejaw dan il-jigging li kien jintuża kompletament differenti. Konna nużaw qasab daqsxejn ħoxnin, jigs daqsxejn kbar, jigs huma dawk il-lurs tal-ħadid fejn jitilgħu jinżlu bil-grammaturi differenti biex ħanajt hekk nattiraw xi ħuta. Iżda dan is-slow jigging huwa xi ħaġa ferm interessanti u ferm differenti. Fil-fatt f'idejja għandi qasba li nistgħu ngħidu ħafifa rixa, jiġifieri hija qasba leġġera ħafna. Fej se narmawla rukkel żgħir ħafna wkoll u se nippruvaw nagħtu spjegazzjoni fid-dettall għalfejn qed ngħid nippruvaw għaliex dejjem fir-reġija mhijiex faċli inti tispjega daqshekk sakemm tkun qiegħed forsi jkollok ħabib tiegħek u tkun qed tispjegalu għantu ninsejħulu għantu għan. Imma iva, aħna ħanu ħorġu din is-sajda slow jigging dolodu jidher li l-baħar huwa b'nazzi ħafna fej se narmaw flimkien biex anke intom forsi d-dar titħajru xi darba għandkom forsi dgħajsa żgħira tibdew din in-namra tal-islow nista' ngħidilkom li hija sajda sabiħa u bħal kollox aħna ħanħorġu nistadu mhux biex naqbdu l-ħut l-iktar iżda biex nuħdu pjaċir inkunu mal-ambjent. Iżda ovvjament jekk aħna ħanaqbdu xi ħuta se nieħdu pjaċir iktar. Tlaqna ħammorru. Ħriġna 13-il mil, nistgħu ngħidu li din is-sajda ma għandekx għalfejn toħroġ daqshekk il-barra, iżda ovvjament aħna ħriġna 13-il mil biex imbagħad nibdew diħlin bil-mod il-mod. Nagħtu spjegazzjoni fuq din is-sajda. Hawnhekk għandi żewġ qasab li huma prattikament mamulin għall-islow u din hija importanti għaliex importanti ħafna li meta mmorru għal din is-sajda. Ikonna l-qasba adattata għall-islow. Hemm diversi raġunijiet għaliex illum għalnet il-qasba tkun adattata minkejja li qed taraw qasba irqieqa ħafna nista' ngħidilkom li għandha saħħa partikolari. Iżda ovvjament nispjega sa fejn il-limitu ta' din il-qasba s-saħħa tagħha. U qed naraw grammaturi differenti għaliex huwa importanti ħafna li aħna niddeċiedu ngħidu pereżempju se nistadu minn pereżempju 100 grams sa 150 grams. Allura naddattaw il-jigs għal dak il-size.
per eżempju hawn min ħajmur fil-font 100-120 metru. Mela l-ura importanti ħafna li konna l-urs ħanajtek li huma minn 200 grams minn 200 gramma il-fuq. Jiġifieri huwa importanti ħafna li naddattaw sija l-qasba, sija x-xlief u sija l-urs skont il-pakket li se nużaw. Mela, jien se nuża l-lum ħalli nibdew nagħtu eżempju. Jiena hawnhekk għandi żewġ qasab. It-tnejn jifilħu sa 200 gramma, id-differenza li dil is-safra li għandi f'idejja tiflaħ sa 300 gramma. Allura se nipprova nuża lilha wkoll illum għax se nistadu font ta' 100-110. Hekk tajna spjegazzjoni żgħira fuq il-qasba. Tajjeb li qed naraw li l-ħoloq huma viċin ħafna il-qasba u forsi wieħed jgħid imma għaliex qasba fina imma l-ħoloq huma żgħar daqshekk. Hemm raġuni partikolari għaliex inti f'din is-sajda meta inti tkun ġejbuta sewwa l-ħoloq huma viċin il-fust, viċin jiġifieri il-blenk tal-qasba, allura meta tarkja meta titgħawweġ sewwa x-xlief bis-saħħa tiegħu kollu jkun għaddej eżatt minn l-qasba. Ġifieri hemm dejjem raġuni għaliex pereżempju dawn il-ħoloq huma żgħar ħafna huma viċin il-fust. Nitkellmu ftit fuq il-jigs. Jigs kif wieħed jista' jimmaġina għaw varjeta kbira ħafna. Tajjeb li ngħidu li hemm l-element ta' gost u hemm l-element li inti tiffansja dik il-ġig taqbad biha u tibqa' taħdem biha. Iżda importanti ħafna li napprezzaw li hemm ġigs li huma adattati. Għal font hemm ġigs ukoll li huma adattati fil-kurrenti. Ġifieri jekk inti kollok ħafna kurrent tuża ġigs differenti. Per eżempju jiena waħda mill-iktar favoriti tiegħi hija din il-ġig li hija ħanajdek hija ġig tradizzjonali ħafna. Fil-fatt forsi r-reġija turina dawn huma daqqiet taħut għaliex għamlet ċola ftit mhux ħażin. Il-kuluri ivarjaw ukoll, anke l-kuluri wieħed jista' jagħżel. Hemm varjetà kbira ta' kuluri, imma tajjeb li ngħidu li meta mmorru għal din is-sajda importanti li jkollna varjetà ta' kuluri. Mbagħad pereżempju nistgħu ngħidu għandna dan it-tip ta' jigs li jien nista' ngħidilkom baħt ħut u jogħġbuni ħafna. Huma jigs partikolari, huma jigs żgħar ħafna, imma xorta minkejja li huma żgħar għandhom il-piż. Fil-fatt araw daqsxejn xokon, imma xorta tajb li ngħidu li dinna għandha 120 grams, jiġifieri hija tqila mhux ħażin u qed naraw hawnhekk dan il-kulur abjad da fil-fatt huwa glow in the dark. Jiġifieri meta jinżel f'dak il-100-120 metru dil il-ġig se tixħal u anke dawn l-strip-up. Hawnhekk qegħdin qajma. Rridu noqogħdu attenti fil-fatt għaliex is-snanar tal-glassist hooks tal-jigging nistgħu ngħidu li tittoqgħod wieħed jagħti attent. Għandhom forma differenti, kif qed naraw għandhom din it-tip ta' forma, ukoll fis-snanar tajjeb li ngħidu li wieħed jista' juża snanar kompletament differenti għaw xelta kbira ħafna ta' snanar. Fil-fatt qed naraw dawn huma snanar ukoll bagħmla differenti u nistgħu niftħu pakketti ieħor fejn naraw ukoll għamla differenti ukoll kompletament. Issa biex ta' dan is-snanar hija li l-onet għandhom ponta qawwija ħafna u tajjeb li ngħidu li il-ħuta tinqabad minn x'imkien. Jiġifieri anke jekk forsi il-ħuta tkun qiegħda ddur mal-ġig u ma tkunx qiegħda tattakka l-ġig jista' jkun li tinqabad ukoll. Issa biex tal-ġigging ukoll li anke jekk aħna qbadna ħut żgħir f'din is-sajda li mhux daqshekk komuni nistgħu nagħmlu l-catch and release ukoll sakemm ovvjament il-ħuta tkun għadha żgħira. Aħna dejjem conservation office, jiġifieri importanti ħafna li nitfawa lura lejn il-baħar. Prattikament nistgħu ngħidu li spjegajna fuq il-jigs u fuq is-snanar u mbagħad għandna il xajdulu l-splittering li ovvjament se tqabbad il-jig mal-solid ring. Jiġifieri flimkien
Umbat, kif sena raw hawnhekk, għandna kollox imqabbad, għandna is-solid ring u għandna l-split ring imqabdin ma' xulxin biex bekk ovvjament tkun tista' tbiddel l-assist hook u tkun tista' tbiddel anka il-jig għaliex ovvjament wieħed ikun jista' jipprova kull ftit ħin. Hekk nistgħu ngħidu li tajna spjegazzjoni ċara ħafna kif wieħed jista' jarma għal dan l-slow. Il-varjetà ta' ħut hija kbira ħafna, ġifieri wieħed jista' jaqbad xelta kbira ħafna. Ħan nitkellmu ftit fuq ir-rukkel. L-irkikel huma żgħar ħafna fil-fatt tara li dan rukkel joqgħod fil-pala tajdejja huwa rukkel żgħir ħafna, imma huwa b'saħħtu huwa adattat għal dan l-slow. Mimli bil-braid, importanti ħafna li f'din is-sajda nużaw il-braid u tajjeb li ngħidu li kulħadd ukoll għandu element ta' gosti hawnhekk bħala sajz ta' braid, nistgħu nużaw 20 libra, 30 libra, fil-kastija jiena qiegħed nistgħu bi 30 libra. U mbagħad nistgħu niddiskutu wkoll fuq ix-xlief għaliex l-aħħar qisu 10 metri nużaw xlief, jiġifieri mal-braid se nagħmlu ħolqa. Issa, hemm metodi differenti, nistgħu nqabdu x-xlief u l-braid ma' xulxin minn is-sena qed nispjega għaliex mhijiex faċli li nispjega fid-dettall kif wieħed għandu jorbot jagħmel ir-rabta bejn x-xlief u l-braid hemm diversi modi u nista' jiena l-iktar li nuża nkun sinċir huma il-wind-on leaders jgħidulhom. X'inhu huma dal-wind-on leaders? Li għandek vantaġġ li kif qed naraw għandna xlief fluorocarbon armat lest u jiena din is-sajda inħobb nuża xlief fluorocarbon dejjem spjegajna fil-programmi il-fluorocarbon huwa dik il-ħarira li ġorraġġi tax-xemx titlef il-viżibilità tagħha, allura nistgħu ngħidu kważi ma tkunx tidher meta nkunu qegħdin nistadu. Wieħed jista' wkoll juża isin differenti, nistgħu ngħidu hawn min juża 0.62, 0.74, anka 0.52 meta nkunu viċin il-kosta. Mela, hawnhekk għandna dan ix-xlief, xlief sabiħ immens fluorocarbon, u għandna din il-ħolqa. Kull ma rridu nagħmlu, nagħmlu ħolqa oħra fil-braid u nagħmlu li nsejħula loop to loop, jiġifieri ndaħlu din kontra xulxin u nkunu nistgħu narmaw ix-xlief. Ma' xlief hawnhekk imbagħad fit-tarf net qabel ma nagħmlu il-jig nistgħu nagħmlu diversi wkoll oqdiet. Jien inħobb nagħmel il-chain knot li hija oqda li toqgħod tħid ix-xlief waħda waħda u sibta tajba ħafna li għandha wkoll tiflaħ dak id-daqsxejn stretch fuqha. Aw min juża wkoll l-sleeves, jiġifieri wkoll varjetà ta' kif wieħed jista' jaqbad u jarma. Fil-fatt jiena ħanarma dan ir-rukkell fuq din il-qasba. Tajjeb li ngħid li illi niuża ftit mhux ħażin dan il-fluorocarbon li għandi hawnhekk, allura fil-fatt ser inbidlu. Importanti li naraw li r-rukkell ikun imqabbad sew ikun qiegħed issikkat. Tajjeb u ngħidu wkoll li daw tip ta' rukkell ma tistax tbiddel il-manku kif tixtieq inti u meta trid inti bħal spinning reel. Jiġifieri huwa importanti li jekk aħna nkunu mdorrin b'right hand nixtru rukkel right hand u jekk aħna mdorrin left hand ikolna rukkel left hand għaliex wara ma nkunux nistgħu nbidlu r-rukkel. Kara, fil-fatt jiena qtajt
nistgħu ngħidu il-wind-on leader li kelli l-antika li ħadmet f'sitt mhux ħażin u nispera li wkoll li jkollna il-vantaġġ li anke naqbdu xi ħuta waħda. Jiena dejjem ngħidu fil-programmi tagħna Mr. Fisherman li l-għan tas-sajda huwa li nagħtu spjegazzjoni fid-dettall għal dawk il-persuni li jixtiequ jippratikaw din is-sajda l-ewwel darba. Il-ħut dejjem huwa bonus, mhuwiex dejjem possibbli li minnkom tafu li meta tmorru tistaddu toħorġu ħmini fil-għodu hemm il-ħin, ġifieri mhuwiex faċli li ovvjament ninsertaw il-ħuta ħafna drabi wassannilkom xi ħuta wkoll fil-programm iżda l-għan tal-programm prattikament huwa li aħna nittrażmettu din l-ispjegazzjoni iddettaljata kif wieħed għandu jippratika din is-sajda. U hawnhekk għandna diġà bil-lest il-wind-on leader li qed naraw daqsxejn importanti li x'lif ma noqorsuhx li jiġifieri noqogħdu ftit attenti anke meta nitfgħuh mal-art, nitfgħuh f'post fejn mhux se jfixkilna. Hawnhekk diġà għandna loop magħmula mill-braid. Importanti dejjem li niċċekkjaw kemm l-assist hooks, kemm il-swivel, dejjem meta nkunu qegħdin nistgħu dejjem niċċekkjaw. U hawnhekk se nagħmlu il-loop to loop. Il-fatt qed naraw li jiena qed ngħaddi din il-loop ġo din il-loop. U se nfitt ngħaddi x-xlif minn ġo fiha. U għaw qed taraw li forsi reġgħet tista' turina din il-ħolqa qed tidħol ġo xulxin. Li hija din il-ħolqa. L-importanti ta' din il-ħolqa li neqilbuha u naraw li tiġi pulita hekk in line mal-oħra. U nistgħu ngħidu li għandna hekk il-lub to lub lesta għas-sajda. Nerġgħu ngħaddu ixlif minn ġol guides tal-qasba bil-mod. Importanti wkoll noqogħdu attenti li ma naqbżux xi ħolqa ħafna drabi jsir dan l-isbal u wara jkollna noqogħdu nerġgħu naqtaw kollox dak li nkunu għamilna. Jiġifieri huwa importanti ħafna li niċċekkjaw li qabbadna il-ħoloq kif suppost. U hekk nistgħu ngħidu li għandna l-ewwel parti ta' dan l-armar indaħlu bil-mod. Sakemm jidra il-fluorocarbon huwa mill-materjal tiegħu huwa daqsxejn jiebes, allura sakemm joqgħod noqogħdu ftit attenti biex ma jinbarmilniex. U hawnhekk ser inqabdu jiena kif għadtilkom inħobb nagħmel li nsejħu l-chain knot, inħobb nuża wkoll bitċa pipe. Fejn hawnhekk ser inqabdu is-solid ring. L-istess ukoll solid rings wieħed jista' jagħżel isin differenti ta' solid ring. Solid ring hija importanti ħafna għaliex se nitfawa hawnhekk u ovvjament se tuħu ħsieb li s-solid ring
iż-żomm minna nistgħu ngħidu hekk il-ġig u dak kollu li se narmaw magħha. Din hija sistema ta' ċejnot fej qabadna dawn ma' xulxin. Namlu il-loops kontra xulxin. Fil-fatt l-estejna l-ċejnot għaraw da' xej kemm mitwila, forsi nistgħu narawha hekk. U nistgħu ngħidu li għandna l-armar lest biex nibdew namlu l-aħħar oqda taċ-ċejnot inħobb nagħmel żewġ loops ġo xulxin. U hekk lesti biex nibdew is-sajda tagħna. Hawnhekk għandna l-splittering imqabbad bil-lest fil-fatt għandna wieħed żejjed nistgħu nneħħuh. Għandna splittering imqabbad importanti li konna wkoll splittering plier tajba ħafna. Għaliex anka forsi l-luma qed għandna baħar b'nazzi ħafna, allura mhix faċli imma skużawni mhix diffiċli li inti tqabbad il-solid ring ġolli splittering, iżda kif qegħdin naraw jekk ikollok splittering plier tajba ħafna tagħmilha malajr. U hekk nistgħu ngħidu li armati lesti. Nagħtu spjegazzjoni issa il-moviment ta' din is-sajda wkoll. Għandna diversi movimenti ta' din is-sajda. Għandna l-importanti, l-iktar ħaġa importanti iżda li huwa suġġeriment kważi kważi nista' jgħid huwa regola li l-qasba qatt ma nollua iktar minn din il-pożizzjoni. Għaliex jekk nollua iktar se jkun hemm pressure fuq il-qasba u għandna ċans naqsmu l-qasba. Allura importanti li dejjem il-jig movement isir hawn isfel, isir fun-naħat isfel. Għandna nistgħu ngħidu li prattikament diversi jerks, jiġifieri daqqiet, iżda l-iktar popolari huma din it-twila li nollu nħalluha tinżel bil-kwiet il-ġig allura jew niżla ikun hemm ħuta tista' tattakka jew kellha il-slow jigging. Tajjeb li ngħidu li il-ġig u l-qasba jagħmlu ħafna mix-xogħol huma, iżda nistgħu ngħidu li half turn jew full turn setejn dan il-moviment. Aħna se nibdew nfittxu issa fuq il-fish finder biex forsi nsibu xi spot tajba u nibdew nistadu. Ħbib tiegħi ninsabu ħdejn Steve, l-ħbib tiegħi Steve, nsellimlek l-ewwel nirringrazzjak talli il-qajd din l-istadina, il-CV li ngħidlu ftit. Mhux ħażin nixtieq li il-ħbib tagħna li huma dilettanti tas-sajt u dilettanti tal-qasab jarfu daqsxejn din l-arti minn aspett differenti. Forsi jkun hawn ħafna nies li għandhom il-qasab id-dar huma kuntenti bil-qasab li għandhom, iżda naħseb forsi huma ftit li apprezzaw xolem biex ovvjament issir din il-qasba. Steve, ilu dilettant tas-sajt ġifieri nistgħu ngħidu żmien twil. Iżda ovvjament skopra xi ħaġa minn dan il-misteru li ovvjament illum se naħsistu flimkien għal xi ħaġa verament interessanti li se nħalli f'idej Steve. Steve, il-ħajra li minn blank, il-blank huwa l-qasba vojta, inti toħloq dawn il-gajz, minn fejn ġiet? Ifhimni, kif jgħidu kull dan iħodu bġid. Dik kelli qasba għal qalbi ħafna ħafna, inkissit li gajd u ifhimni għal gajd ma tibdilx biex ċewda. Mhux hekk? Sewwa lu tkun għal qalbek. Inda gajda xej fuq x'għandu jsir u ma jsirx u
najlek il-verità li t-tillaq anka l-ħajt mal-originali taħħa. U bdejt minn hemm. U dan ilu kemm, Steve? 5 years ilu. Issa, minn hemm u mbagħad bdejt il-qasab from scratch. Iġifieri mela kif qed naraw, iġifieri Steve sewwa din il-qasba. U mbagħad ovvjament sar passjoni tiegħu. Ġifieri jara ħafna pride onesta u fil-fatt issa nurukom parti mix-xogħol, iżda ħa nurukom ukoll il-finishing product. Huwa prodott jiġifieri fejn se nqablu żewġ qasab l-istess jiġifieri kif kienet u kif inħadmet minn taħt idej Steve. Steve, se nħalli daqsxejn f'idejk. Tajjeb. Mela, meta inti kollok il-blank minn fej titlaq tina spiegazzjoni. Ok, mela. Il-passi f'titfi li jsiru. Issa, ovvjament, wieħed jrid ikollu l-guides jaqblu għall-qasba. Hekk inti spinning, hekk boat rod, tibda tara x'għajt se tuża. Ekku. Ok, f'dal-każ għandna spinning guide. Alright. Ifhimni għal ħanajdu hekk light to medium actions. Sewa. All right. U llum ħanaħdmu process. Se nħalli fidejk. Tajjeb, thank you. Mela, l-ewwel ma ħanibdew u il-guides daw għaw minnhom jiġu b'ċanfira. Għaw minnhom jien inħobb intihom dik innaqri ziet slant. Issa sem fihem għalfej dik is-slant as we go along, tajjeb. Li ħanagħmlu kemm nagħtu dik id-daqqa. Nagħtu dik id-daqqa lima biex ikonna dik is-slant. Okej? Issa trid isir il-marka ta' fejn ġejja l-guide. Issa il-marka ta' jkolli nqumu noqgħod bħalissa ta' jħossef. Le mhix problema. Nagħmlu marka. Fejġejja bej wieħed u ieħor? Fejġejja bej wieħed u ieħor għalxiex, għax wara li nagħtu l-winding il-ħajt, xorta waħda nistgħu nirranġaw ftit. Il-ħajt jippermettilek. Għax waqt li qed taħdem ikun hemm ċertu ċaqliq tal-gajd. Tajjeb, fil-fatt qed naraw din il-biċċodda wkoll kreata. Ejba dik. Recycled material, nemmen ħafna fil-recycling. U se nibdew insegwu il-bidu ħanajtek tal-ħidma tal-proċess. Il-qasba, il-proċess. Mela, li se nagħmlu fil-bidu, hi. Mela hemmhekk għandna l-marka tal-guide fejn għandha tiġi. Okej. Mela. Li ħanagħmlu għandna dil kollha Josef. Di ifhimni għandha ġiex functions. One biex iżomm il-guide sa kemm qed taħdem. Ekku. Although inħobb inti dawra masking tape ukoll. Issa dil kollha flexible ħafna. Mela, jekk inti tiġi biex tagħmel repositioning, fine-tuning ħadd ħallik. Plus hekk mhux il-ħafna, imma ħadd tagħmel lega hekk mal-guide għal mal-blank. U ħa tagħti daqsxejn protection il-blank għax biex xogħol tiskanta l-blank kemm tittikel. Ekku, importanti ħafna. Mhux se tagħti full protection, imma ħajkun hemm dik innaqra layer li ma tkunx qed tmiss direttament mal-qasba. Ovvjament hawnhekk qegħdin nassistu għal spjegazzjoni ta' malajr nistgħu ngħidu għax ovvjament sejtina ċans. Imma nista' ngħidilkom li l-ħinijiet iddedikati biex wieħed jagħmel dawn il-guides, jiġifieri ovvjament hemm ħafna ħin investiti. Iżda ovvjament fil-programm Mr. Fisherman qegħdin nurukom minn fej wieħed jibda u x'ikun qiegħed jagħmel fażijiet osra u ovvjament biex intom tistgħu tapprezzaw kemm ovvjament malajr
f'qosor iżda b'ħafna tul ta' ħin wieħed jiżviluppa din il-qasba mill-bidu sa tmien tagħha. Hekk għandna l-gaġ posta. All right. Issa, jien inħobb nagħti dawra masking tape xorta, Josef, għal biex iżżomm li jiżjed il-gajd sakemm jibda t-tirbit. Il-proċess tal-tirbit. Ħanibdew bil-ħajt, Josef, il-ħajt huwa dan hemm minn grade A sa grade D. Il-grade A l-irqa' grade D l-action. F'dal-każ ħanu da grade D. Mhuwiex ħajt komuni da, mhux ħajt tal-ħjata. Eħwa importanti li huwa ħajt tapposta li b'saħħtu u għandu ċertu elasticity fih. Biex ovvjament dik il-guide tiġi ovvjament. Ħaċċedi mal-ben tal-qasba wkoll. Naraw daqsxejk hemm affarijiet li ovvjament aħna nuħduhom ħanajtek for granted u ngħidu sma hija dan huwa naħseb ħajt normali. Le, huwa ħajt apposta fil-fatt qabel. Kienaw min juża braid ukoll. Il-braid mhuwiex tajjeb, għax il-braid mhuwiex m'għandux elasticity fih u jista' anke jaqta' l-blank. Hawnhekk qed nara li poġġejt il-biċċa thread gold. Di hija thread gold li ħanamlu winding check trim band jgħidula li l-qasbat tiegħi iżjed gosti. Mela, issa. Qed naraw li stif ukoll li bes din il-magnifying glass, jiġifieri. Biex taraw daqsxejn biex verament ix-xogħol isir. Biex ix-xogħol perfett. Perfett kemm jista' jkun. Kollox ħafna fil-qosor, allura il-winding ħanajtek biex il-ħajt ikun qiegħed immeċċjat waħda mal-oħra bil-fors irid ikollok din il-magnifying glass biex inti tagħmilhom viċin xulxin. Ma xulxin ma jkollokx gaps importanti eżatt, ma jkollokx overlapping. Mela. Aħna ħanibdew issa l-ewwel proċess. Qed naraw daqsxejn irid ikollok ħafna paċenzja u ovvjament tkun taf eżatt. Nagħtu naqris jekk tension it-thread. X'qed tagħmel għaliex huwa importanti ħafna li meta inti tibda toħloq il-guide. Inti titkun taf x'qed tagħmel għax inti ma tistax fin-nofs tagħmel ċertu żballi li jistgħu mbagħad tmur lura u terġa' tibda mill-bidu. U kif qed taraw beda il-proċess tal-ħajt fejn eventually se overlapja il-guide. Mela, l-ewwel stage ta' din. Aw issa maqqat. Mela dir-rabta we are safe. Ma naqtaw. Razzatti kemm jista' jkun, imma jekk inħallu xi feret the stage ma ġara xejn. Araw daqsxejn xi preċiżjoni. Tajjeb li ngħidu li dak il-ħajt waħda wara l-oħra. Nixtieq ngħid Josef li kull guide more or less ħa nagħti naqris jew attention. Kull guide more or less tieħu 5 meters ta' ħajt. Hemmhekk lesti hekk jibqa' xi gaps ma niworjawx għalissa għax dak imbagħad ngħidu nagħmlulu burnishing u jitlaq kif taraw. Jiġi burnishjat. Ħanatu il-gost issa. Il-gost. Għalissa nkun qed naħdem kif jgħidu blind, wara m'inix nara x'inhu jiġri. Allura qed naqra trial and error ġieli x-xogħol ma jiġix kif tridu u. Imma qegħdin naraw daqsxejn kif qiegħed tidħolok il-pattern. Jiġifieri issa daħal il-gold issa reġija. Daħal forsi il-gold tista' tiffukanna meta il-prodott ikun fit-tieni fażi tiegħu kif ikun wasanna u fejn ikunu l-ħakna wasanna meta poġġejna
dak il-gold. Aktara, issa qed jibbildja l-gold qiegħed lest. U erġajna komplejna. Erġajna komplejna bil-grade D thread. Il-gold huwa grade A. Għalxiex, għax m'hemmx għalfejn dik is-saħħa u kemm jagħti gost at this stage. Tajb insegwu kemm hemm paċenzja u dedikazzjoni, tajb li ngħidu li qisu l-istess xogħol ta' ħajjat. Jiġifieri ħajjat li jkun qed jagħmel l-istiċċis kollha uniti u ugwali biex il-prodott finali ikun ovvjament dak li mistenni u ħanajtek dak li jixtraqlu il-prodott il-qasba li inti tkun qiegħed tagħmel. Issa, mela, ħan nitkellmu fuq dik il-slant li għamilna bil-lima. Issa ħan naraw għalfej importanti dik is-slant. Biex il-ħajt jiqbatilha fin fin għax xejxej. U hekk diġà qed jaqbad mal-gajd. Fil-fatt jidher biċ-ċar li qed jinħeba tinħeba naqra il-gajd bidu tal-gajd. Eżatt. U tiela. Nitilgħu ftit ftit mar-rampa, once li nkunu fuq ir-rampa mbagħad nistgħu naħu l-masking tape. Dal-istadju nistgħu naqlaw il-masking tape. Hekk baqgħet f'posta il-guide. Naraw da xi xi ġmiel anke l-ħajt diġà jkun jidher ppostjat verament sabiħ u kif qed ngħidu wkoll diġà qed il-ħajt ikun qiegħed jagħti dik is-saħħa lill-guide u kif ukoll anke lill-blank. Fil-fatt il-guide, il-thread, il-ħajt huwa li jżomm il-guide. L-ebda kollha, l-ebda stages li se taraw wara. Huwa dan li ħajżomm. Fil-fatt mill-testijiet li anke rbad guide b'sitra ptiet u sitra ptiet spinjajt biha u żammet hemmhekk. Tajba il-magnifying glass għax jekk jittaqbizlek ifimni ma tkunx waqgħet id-dinja. Imma x-xogħol tit-tablu kemm jista' jkun pulit. Pulit. Duha minn dik il-lup. Biex dik it-thread issa tgħaddi minn taħt. Eżattament, issa ħadd tiġi secure. Secure. U dik aktar ma tiġbed iktar se tissikka. Iktar se tissikka. Iktar se tissikka. Ok, dikka edek u il-guide issa secure. Steve, nirringrazzjak għall-ewwel parti ħanajtek tal-dan il-programm relatat mal-guides bla dubju ta' xejn interessanti u żgur se jkollna nies li se jkomplu isegwu it-tieni parti fejn nibdew it-tieni stadju tal-guides biex inti ovvjament tasal għall-final product. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Fil-fatt ħadna messa ma tidirx li hija ħuta kbira iżda tatna żewġ daqqiet żdaqqa inna bej wieħed u ieħor fuq satejn iġġigjaw jiġifieri araw daqsxejn il-qasba kemm importanti li nżommuha l-isfel ma tidirx li għandna ħuta kbira. Iżda dak huwa sabiħ ta' dan l-islow li inti tkun qiegħed ċorta tistat għal diversi ħut.
kellaw bil-mod xorta. Konna din nistadu f'mija u 20 qama, ġifieri nistgħu ngħidu li għandna daqsxejn fond mhux ħażin. Diġa tidher il-bjudija tal-ħuta, hekk forsi r-reġija tista' turina. U hekk naħseb li għandna xi ċappullazza fil-fattiva ċappullazza. U waraw daqsxejn xi ġmiel. Ċappullazza sabiħa mens hawnhekk huwa importanti li noqogħdu attenti ħafna ħabba. Il-qasba ġifier niftħula id-dreng il-qasba għaliex jekk it-tina xi skoss il-ħuta huwa importanti ħafna li hu waraw daqsxejn xi ġmiel i ċappullazza sabiħa ferm nistgħu ngħidu li hekk diġà għandna l-ewwel riżultat ta' din is-sajda, tas-sajda bil-jigging, nistgħu ngħidu li tatna pjaċir ħafna, rajtu fil-fatt kedna l-ewwel daqqa u mbagħad reġgħet misset araw daqsxejn il-ġmiel ta' kuluri li għandha din il-ħuta. U hekk nistgħu ngħidu li bdejna ħa ngħidlek dan il-programm verament b'ħuta sabiħa inna diġà xi satej, imma dak huwa s-sajt iżda l-aktar importanti li hekk urejnikom ħuta maqbuda bis-slow jigging, aħna nkomplu s-sajda tagħna. Hawnhekk huwa importanti ħafna wkoll li ikonna għodda tajbin biex bekk inkunu nistgħu naqalgħu l-isnanar. Kif qed naraw snanar jaqbdu ħafna. U hekk nistgħu ngħidu li għandna l-ewwel ħuta inkomplu bis-sajda tagħna. Nistgħu ngħidu li issa x-xemx telat ġmiela u fil-fatt ma rġajniex ħadna messa oħra. Żewġ missijiet li kellna ma rriżulta xejn u nibqgħu nistennew sakemm forsi naraw ikonni xi ħuta oħra. Dajjieb li ngħidu li anke full fish finder rajna mangianza, ġifieri rajna, imma ħafna drabi jkun hemm mumenti li l-ħut ikun qiegħed hemmhekk iżda ma jkunx irid imiss. Kif tajna spjegazzjoni qabel, huwa importanti kif qed taraw dejjem il-qasba l-isfel, inżommuha dejjem l-isfel, u prattikament din in-nofs dawra tkun qiegħda tħalli l-ġik tagħmel dak il-moviment. Aħna dal-waqt wasalna biex nagħlqu dan il-programm, ħanagħmel nofsi oħra niġġigja, jekk ma naqdu xejn, aħna nkomplu l-programmi. Hekk il-bam min irid mill-ġimgħa d-dieħla.
fatt il-lajt ħalli nbiddel daqsxejn il-ġig huwa importanti li kull ftit ħin wieħed ibiddel il-ġig għaliex xi minn daqqiet hija verità li tbiddel il-ġig u l-kulur dak li kulur li tkunx tħidd x'ħedd ħanajtek jattira dik il-ħuta li tkun tixtieq. Fatt huwa importanti ħafna li xi minn daqqiet kull ftit ħin huwa importanti li nbidlu l-ġig għaliex ħaġa tal-iskantament xi minn daqqiet ikun hemm kulur li jattira iktar mill-ieħor. Fil-fatt illum issa nbidel ftit il-kurrent mhux ħażin, allura nistgħu npoġġu kuta li ħanajtek ma tinħakimx daqshekk mill-kurrent. Għaliex huwa importanti ħafna li aħna wkoll narfu l-jigs, mhux kulħadd għandu l-istess stil ta' jigging, allura huwa importanti li narfu dawk il-jigs li ħanejtek inħossuna komdi li nistgħu bihom u speċjalment li jinżlu tajjeb u jgħumu tajjeb f'kurrenti differenti. Fil-fattek forsi niġu naraw il-ġig l-għawma tal-ġig hija sabiħa ħafna. Tiegħi wasalna fl-eluq ta' dan il-programm, spjegajna fid-dettall is-sistema tal-islow, m'għandix dubju li se jkollna programmi aħra relatati ma' din is-sajda, illum badna ċappullazza waħda sabiħa. Iżda dak huwa s-sajt dejjem tibqa' tipprova u dejjem terġa' toħroġ bħalma nagħmlu f'Mr. Fisherman. Daqshekk għal din il-ġimgħa, grazzi ħafna, narakom il-ġimgħa dieħla.